Fil-jum din jiddedikat lis-siġar tnediet il-kampanja Tree Your Town li se tagħti l-opportunità lill-14 skola biex iħawlu siġar f'żoni abbandonati fl-irħula tagħhom. Dan il-proġett b'fondi mogħtija mill-Ministeru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima se jwassal biex jiġu identifikati spazji fl-irħula sabiex jitħawlu diversi siġar. F'attività studenti ta' diversi skejjel fil-Park Naturali tax-Xogħol Plaġin, il-Ministru José Herrera qal li fil-waqt li l-Gvern għaddej b'ħafna xogħol sabiex tissaħħaħ l-afforestazzjoni f'pajjiżna, il-Gvern se jagħti fondi lill-iskejjel biex iħawlu diversi siġar fl-irħula rispettivi tagħhom. L-hawnhekk huwa sinifikattiv li llum li huwa l-ġurnata dedikata siġar Arbor Day sa nieħdu programm Tree Your Town li tfisser li aħna bħala Ministeru se nagħtu ammont ta' flus lil 14 il-skola differenti biex inħeġġu dawn l-iskejjel jħadru il-bliet u l-irħula tagħhom. Issa l-kampanja qed nagħmlu proġetti ta' forestazzjoni kbar bil-modem qed nżidu. Però hemm bżonn nibdew nagħmlu l-istess ukoll fil-bliet u l-irħula. U dan huwa l-ewwel proġett f'sensiela ta' proġetti oħra nisiq nagħmel matul is-snin biex inħadru il-bliet u l-irħula tagħna. Il-Ministru Herrera saħaq li huwa importanti ħafna li sabiex inħarsu l-ambjent ta' pajjiżna għandna nibdew hemm is-sistema edukattiva. Huwa indispensabbli biex insalvaw u nippreservaw l-ambjent tagħna u l-assi ta' natura kapitali tagħna. Irridu nibdew minn żgħażagħ, irrid ikollna a mind change. Allura inti timxi l-qoddim u allura trid tibda minn żgħażagħ tagħna, anzi mit-tfal tagħna biex ikunu jibdew japprezzaw l-isbuħija naturali minn jkunu żgħar. Matul l-attività tħabbar ukoll li l-iskejjel ser jingħataw ktieb edukattiv u mimli informazzjoni dwar siġar u pjanti indiġeni Maltin u li jista' jintuża sabiex isiru lezzjonijiet dwar in-natura f'pajjiżna u kemm hu importanti li napprezzawha. It-tfal tal-iskola St. Francis ta' Bormla li kienu preżenti għal din l-attività tkellmu dwar l-importanza li għandhom is-siġar u l-pjanti għalina l-bnedmin. Aħna il-pjanti huwa tajjeb biex nipproteġu l-ambjent u biex ikonna il-frott u ħaxix. Biex l-ambjent biex iħġar li jkollna jieħdu l-arja l-ħajjina u aħna nieħdu l-arja tajba wkoll.